Il-kittieb Annibale Preca ħareġ kotba f'ġeneri differenti, kemm bil-Malti kif ukoll bit-Taljan. It-tim tagħna ltaqa' mar-riċerkatur David Agius Muscat sabiex jitkixxef dwar dan l-awtur Malti. Annibale Preca twilet fl-1832 u miet fl-1901. Kien għamel xi snin jgħallem l-iskola primarja tal-Mosta, però mbagħad waqaf, ma baqax jgħallem minħabba saħħtu u minflok beda jaħdem ma' kumpanija privata ma' ċertu is-Sur Paul Gallia. Tgħidli għaliex huwa importanti, fil-verità aħna lina dan mhux importanti, però darba minnhom kien sejjaħlu dan lil Annibale, dan is-sit ta' din il-kumpanija. U kien qallu isma' qallu jiena tkellimt mal-mara u aħna nixtiequk li tibda tgħallem lil-uliedna, kellhom 3 tfal daw. U Annibale Preca kien aċċetta li jsir it-tutur privat ta' dawn it-tfal, dawn it-3 tfal. Tifel minnhom dawn kien Alfons Maria Gallia, il-magħruf Alfons Maria Gallia. U stess imbagħad meta kiber daw kienu saru ħbieb ħafna u Annibale. Però meta kiber mbagħad Alfons Maria Gallia aħna nafuh bħala dak li waqqaf il-Salesjani u Malta, kien bniedem ta' karità kbira, eċetera u xejn. U Alfons Maria Gallia kiteb darba minnhom illi kien bis-saħħa ta' Annibale, illi kien tgħallem il-Malti, kien tgħallem l-Ingliż, kien tgħallem it-Taljan, l-Ispanjol, il-Latin, kien tgħallem l-imħabba għall-kidba, għall-studju. Sewwa. Alfons Maria Gallia kien mbagħad ukoll ħareġ dak li aħna naħsbu kien l-iktar ktieb importanti għall Annibale Preca, Malta Kananea. Malta Kananea huwa ktieb li kiteb Annibale Preca u li ftit kliem dana kien ħaddan it-teorija li l-Malti ġej mill-Puniku. Ma kienx ħolqa Annibale Preca, din hija teorija qadima ħafna fil-fatt għall-Malti. Annibale Preca kien wieħed minn dawk li baqa' jisħaq fuqha din. Aħna llum il-ġurnata din it-teorija ma nqisuwiex iktar fl-istudji tagħna, aħna l-evidenza turi li l-Malti huwa mnissel mill-armi. Annibale Preca kien kittieb mhux biss ta' materjal lingwistiku kifet bħal dal-ktieb ta' Malta Kananea, kellu sem f'diversi gazzetti li kienu joħorġu fi żmienu. Kien joħroġ il-gazzetta Il-Ħabib tal-Maltin, kienet gazzetta bil-Malti u interessanti il-motto tagħha għallem lil min ma jafx. Fil-fatt kien jiktibha bil-Malti u stess jgħid fl-ewwel editorjal biex jifhmu kulħadd. Kiteb diversi poeżiji ukoll, għandu poeżiji ħrejjef poeżiji. Mbagħad għandu interessanti ħafna poeżiji reliġjużi fost l-oħrajn il-litanija tal-Madonna. Taf li l-litanija tal-Madonna għandha dawk il-versi u xek Madonna tal-ħnina itlob għalina, Madonna safja itlob għalina, eċetera. U kien kiteb poeżija fuq kull waħda minn dawk. Kiteb 48 poeżija fuq hekk, sewwa, li b'kollox jammontaw għal aktar minn 3600 vers, ġifieri meta taqadhom daw il-poeżiji jammontaw kollha fuq il-Madonna għal madwar 3600 vers. Annibale Preca għandu diversi traduzzjonijiet bil-Malti, sewwa. Pereżempju qed niftakar fil-ktieb l-istorja tal-Knisja kien ktieb Oħxwan, kien kitbu Don Bosco, bit-Taljan ovvjament, u qalbu bil-Malti. Għandu diversi kotba, imma interessanti ħafna il-ktieb L-Imitazzjoni ta' Kristu. Dan huwa ktieb magħruf ħafna fl-ambjenti tal-Knisja Kattolika, kitbu l-awtur oriġinali Thomas Kempis u Annibale Preca kien qalbu bil-Malti fl-1868. Interessanti li dan il-ktieb
għadu joħroġ sal-lum. L-edizzjonijiet, jidilli waslu fl-10 edizzjoni, baqgħu ħerġin u baqgħu dejjem jużaw l-istess traduzzjoni ta' Annibale Preca. B'xorti ħażina, Annibale Preca kien ġab ismu fl-ewwel edizzjoni biss bħala traduttur, fl-edizzjonijiet ta' wara m'hemmx ismu. Allura illum, anke jekk naraw l-aħħar edizzjoni fil-fatt tal-2010, fuq quddiem hemm miktub li t-traduttur mhux magħruf. Fil-verità, it-traduttur aħna nafu li huwa Annibale Preca. Ħanaralek poeżija li kiteb Annibale Preca u qiegħda fi ktieb li kien ħarġu ma' Gian Anton Vassallo. Gian Anton Vassallo kien magħruf ukoll għal-poeżiji, speċjalment għal-poeżiji ċajtiera. Din kien kitibha fl-1161. Jisimha Il-qamar u ommu. Li sidrija kieku tħitlu kien il-qamar talab l-ommu, iżda tkun toqgħodlu sewwa bla tixtir u dritt iżommu. Iddew għajdli qalbi ruħi qaltlu ommu, x'nagħmel bik? Daqqa żżid u daqqa tnaqqas, ħxuna waħda qatt ma fik. Għandu jifhem din il-ħrafa dak li moħħu jdur marriħ, dejjem għandu fema ġdida, ħsib tal-bieraħ għalih xieħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.